Inselmilkom u nistedinkom biex nibdew bit-talba li għallimna Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Qegħdin niċċelebraw il-festa tal-Viżitazzjoni ta' Sitna Marija lil Elisabetta, hija ħaġa sabiħa li nselmula bit-talba li għalmitna l-Knisja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Iltqajna hawnhekk li nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom. Iltqajna hawnhekk biex noffri bħala l-isqof introduzzjoni qasira tal-eżortazzjoni appostolika tal-Papa Franċisku Gaudete et Exsultate, ifirħu u tennew. Din hija eżortazzjoni apostolika dwar is-sejħa l-qdusija fid-dinja tal-lum. Fidejna, nawguralkom ukoll li jkollkom fidejkom għandna din l-edizzjoni sabiħa ħafna, frott ix-xogħol ta' ħafna nies li hija ppubblikata minn Ċakk fil-sensiela Reliġjon u Ħajja, u nixtieq minn issa nirringrazzja lil Francesco Pio Attart għax-xogħol li jagħmel fit-traduzzjoni. Ma nixtieq nirringrazzja wkoll lil Joe Farrugia u sħabu tax-xogħol kollu li sar, u Father Paul ukoll qed narah fil-fatt qegħdin flimkien Joe Farrugia u Paul li jaħtu li għandna dan il-ktib li jippreżenta ruħu verament tajjeb. Dan huwa dokument sabiħ ħafna, għal grazzja tal-Alla ngħid mhux twil ħafna, anke għaliex ma tantx għandna skuża li twil wis biex ma naqrawx, u nħoss li l-lingwaġġ tiegħu huwa wkoll lingwaġġ aċċessibbli ħafna barra forsi t-tieni kapitlu li hemm bżonn wieħed jagħtih iżjed attenzjoni niġu għalih kapitlu wara kapitlu. Jiena tlabt li l-edizzjoni Maltija bħalma kien hemm edizzjonijiet oħrajn l-Italja ikollha wkoll traduzzjoni tad-dokument tal-Kongregazzjoni Aduttina tal-Fidi dwar xi aspetti tas-salvazzjoni fit-tagħlim nisrani, dwar dan ukoll naslu meta nitkellmu fuq it-tieni kapitlu. Il-Papa isemmi din l-eżortazzjoni apostolika nibdew mit-titlu Gaudete et Exsultate, ifirħu jtennew biex ikompli tradizzjoni li beda v'Evangeli Gaudium. Jekk naraw ftit il-dokumenti li jimmarkaw il-pontifikat tal-Papa Franġisku sissa, Evangeli Gaudium, Laudato Si, Amoris Laetitia u issa Gaudete et Exsultate. Daw l-erba' dokumenti hemm fihom it-tifħir lill-Alla. Hemm ukoll il-ferħ u t-tifħir. Evangeli Gaudium, il-ferħ tal-Evangelju, hemm Laudato Si, infaħru, tkun infaħħar, u mulej, hemm Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba, l-għena tal-imħabba, u hemm issa ifirħu tennew Gaudete et Exsultate. Interessanti wieħed ninnota li Ġesu di l-espressjoni għax wara kollox ifirħu tennew hija frażi minn Mattew kap 5
vers 12 jgħidha fil-kuntest tal-persekuzzjoni. Ġesu jgħid lil dawk li huma persegwitati jew umiljati minħabba fismu ifirħu u jtennew. Il-Papa mal-ewwel qegħdin fin-numru 2 tal-eżortazzjoni apostolika jagħti ftit il-limiti ta' dak li qed jipprova joffri lill-Knisja f'din l-eżortazzjoni apostolika. Hawnhekk jgħid wieħed ma jridx jistenna xi trattat dwar il-qdusija b'ħafna definizzjonijiet jew distinzjonijiet li jistgħu jgħinu din it-tema importanti, jew b'xi analiżi jew oħra li tista' issir fuq il-mezzi li bihom nistgħu nitqazzu. Lan li tiegħi jgħid il-Papa u li tidwi għal darb'oħra is-sejħa għal qdusija biex infittxu li nlaħmuha fil-kuntest attwali bir-riski, l-isfidi u l-opportunitajiet li dan iġib miegħu. U jagħmel l-ewwel punt essenzjali u fondamentali. Għax il-mulej għażel lil kull wieħed u waħda minna u jikwota littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Għażel lil kull wieħed u waħda minna biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Tom tafu li din is-silta mill-Efesin u mbagħad fil-liturġija tal-festa tal-konċipiment immakulat ta' Marija fit-8 ta' Diċembru titwassal fil-qofol liturġiku tagħha għaliex il-Madonna hija immakulata xi mħarsa mid-dnub u aħna meħlusa mid-dnub imma imsejħin għall-istess qdusija. L-ewwel kapitlu li jitkellem dwar is-sejħa għal qdusija tgħidu li kemm hemm kapitli, hemm 5 kapitli mhumiex kapitli twal, uħud minnhom huma impenjattivi iżjed mill-oħrajn. L-ewwel kapitlu huwa innu għal qdusija fil-ħajja ta' kuljum u b'xi mod jagħti l-idejat fondamentali ta' din l-eżortazzjoni apostolika. Anki għaliex il-Papa jibda mal-ewwel b'riferiment għal bosta xhieda, interessanti wieħed jinnota li ma' qaddissin il-Papa jsemmi bisimhom f'din l-eżortazzjoni apostolika hemm diversi, uħud magħrufa oħrajn inqas magħrufa u permezz ta' din l-eżortazzjoni insuru nafuhom aħjar, imma jibda propju b'dak li semmi litra lil Lut li semmi bosta xhieda li għamlunna l-qalb biex nibqgħu niġru triq tal-prova li għandha qudiemna. U fost dawn ix-xhieda l-Papa jgħid hekk, u fost dawn jista' jkun hemm l-istess omna, in-nanna tagħna jew raba oħra. U jirreferi wkoll għat-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu Timotju, meta lil Timotju Pawlu jgħidlu ftakar f'ommok, f'nantek. Forsi ħajjithom ma kienx dejjem perfetta, dina lajt motiv tal-eżortazzjoni. Forsi ħajjithom ma kienx dejjem perfetta, imma anke qalb l-imperfezzjonijiet u l-waqat issoktaw mexxin il-qudiem u kienu moġuba f'għajnejn Alla. Nistgħu ngħidu li din l-espressjoni fin-numru 3 tiġbor il-messaġġ fondamentali anke ta' kuraġġ li rid jagħmilna l-Papa f'din is-sejħa tal-qdusija. Wara kollox meta nitkellmu fuq is-sejħa tal-qdusija, niftakru l-għażla li għamel id-dokument tal-Konċilju Vatikan it-Tieni Lumen Gentium li jagħti spinta u jagħti wkoll rilevanza importanti ħafna lil sejħa universali għal qdusija. U hemm kapitli prinċipali tal-Lumen Gentium, is-sejħa universali għal qdusija. U l-Papa qed ifakkarna dan it-tagħlim imma fl-istess ħin qed iġib il-qdusija jniżżilha minn fuq il-pedestal. U dan hija ngħidu aħna messaġġ attwali ħafna anke għall-kultura tagħna. Għax il-kultura tagħna tant tożżi l-qaddisin imma għandha kważi idea irraġunġibbli tal-qdusija.
Dusija hija ta' dawk li aħna nivveneraw u nammiraw bħala l-martri li mietu għal Kristu, il-patriarki, il-profeti, il-qaddisin kbar, it-tawmaturġi. Il-Papa qed jgħid imma jista' jkun ommok ukoll u nantek. U dawn ma jfissirx li ma kellhomx l-imperfezzjonijiet, anzi jitkellem ukoll fuq il-waqat. Imma issoktaw mexxin u kienu moġuba f'għajnejn Alla. U jerġa' jinsisti minn numru 6 jibda sezzjoni fejn jitkellem dwar il-qaddisin tal-bib ta' maġemna bl-Ingliż the saints next door. The saints next door. Jew i-santi della porta accanto. Il-qaddisin tal-bib ta' maġemna, il-ġirien. Il-qaddisin ġirien, insomma l-ġirien mhux dejjem. Ma okkażjoni ta' qdusija wkoll, okkażjoni ta' qdusija. Inselmu l-ġirien kollha. Ejjew ma naħsbux biss, jgħid il-Papa. F'dawk diġà beatifikati jew ikkanonizzati, aħna m'għandniex maġlin għax biex tibda l-kawża titmut. Jiena l-Ġesu ngħidlu, meta trid imma minix maġġel, ġifieri ejjew ma naħsbux dawk li diġà beatifikati jew ikkanonizzati. L-Ispirtu Santu jxeret il-qdusija ma' kull imkien fil-poplu qaddis u fidil ta' Alla. Għax Alla oġbu jqaddes u jsalva il-bnedmin mhux individwalment mingħajr ebda rabta ma' xulxin, iżda rrid li jagħmel minnhom poplu li jarfu fil-verità u jservih fil-qdusija. Dan jagħmel Lumen Gentium numru 9. U il-Papa jitkellem fuq kategoriji ta' nies li fil-kondizzjoni tagħhom qegħdin jistinkaw għal-qdusija. U jgħid fin-numru 7, nieħu gost inħares lejn il-qdusija fil-poplu ta' Alla mimli sabar. Fil-ġenituri li jrabbu lil uliedhom b'tant imħabba. Fl-irġiel u fin-nisa li jistinkaw biex jiġibu l-ħobs id-dar. Fil-morda, fir-reliġjużi anzjani li jibqgħu bit-tmissima fuq wiċċhom. F'din il-perseveranza li bija jibqgħu mexjin jum wara l-ieħor, jgħid il-Papa, nilmaħ il-qdusija tal-Knisja militanti. Din ħafna drabi il-qdusija tal-bib ta' maġemna della porta accanto, ta' dawk li jgħixu qrib tagħna huma mera tal-preżenza ta' Alla jew biex nidew b'espressjoni oħra tal-klassi medja tal-qdusija. M'hemmx għalfejn tkun A u B biex tkun qaddis, C u D tajjeb ukoll. U jikkwota espressjoni qawwija ħafna li għamlet li ħafna kuraġġ ta' Santa Teresa Benedetta tas-Salib. Fl-iktar lejl mudlam iqumu l-ikbar profeti u qaddisin. Fl-iktar lejl mudlam iqumu l-ikbar profeti u qaddisin. Jitkellem ukoll dwar l-ekumenizmu tal-qdusija tal-martirju b'mod speċjali. Jikwota lil San Ġwan Pawlu it-Tieni li qal ix-xhieda tal-Kristu saċ-ċarċir tad-dem saret wirt komuni ta' Kattoliċi, Ortodossi, Anglikani u Protestanti. Il-qdusija, mod speċjali il-martirju, ma tafx monopolju ta' ħadd. Niftakru biss fl-omelija sabiħa li għamel il-Papa Pawlu VI fil-kanonizzazzjoni tal-martri tal-Uganda, fej jisemmi wkoll il-martri li ġew mill-Anglikaneżimu. U jgħid kif nistgħu ninsew li fost dawn iż-żgħażagħ li mietu martri għas-Safa kien hemm ukoll nies li kienu ġejjin mill-Komunjoni Anglika. Huma martri wkoll għal Kristu. Il-mulej jisejjaħ jinsisti ħafna l-Papa li
Dak li rrid infakkar jgħid b'din l-eżortazzjoni u fuq kollox is-sejħa għal dusija li jagħmel lil kull wieħed u waħda minna. Dik is-sejħa li qed jagħmel lilek ukoll. U għalhekk il-Papa qed iniżżel il-dusija minn fuq oli irraġunġibbli u qed jgħid isma' din hija d-destin tiegħek, din hija s-sejħa tiegħek. Kull wieħed fit-triq tiegħu. Mela m'għandniex għax naqtgħu qalbna jgħid il-Papa meta naħsbu fuq mudelli ta' dusija li jidhru ma jistgħux jintlaħqu. Hemm xhieda li jiswew biex jistimulawna u jimmotivawna, imma mhux biex infittxu li nikkupjawhom. Għax dan jista' anke jbedna mit-triq waħdanija u speċifika lil mulej żammalina. Darba minnhom kien hemm xi ħadd saċerdot u qal jiena nixtieq nimita lil San George Preka l Don George. U meta sema Don George mistax bin kemm venvinlu kummenti. Immu stess, flimkien ma' Ġewno Borġ, għex ukoll din id-bexkila tal-ingann fejn il-dusija tkun minn għalik biex se tagħżel stati żjed perfetti, ma tkunx dik irrida tal-għalik, għax hu jsemmi li kemm hu u kemm ġeġe kellhom din it-tentazzjoni, għaddew minn din it-tentazzjoni. Don George taħħim minnhom isir Ġiżwita u ġeġe sta isir Kapuċċin. U għal-grazzja tal-Alla l-konfessuri tagħhom ma tawhomx permessi jkomplu, kienu għaddisin biżejjed li xtolbu parir. U għalkemm ma marrux fi stati iżjed perfett tal-ħajja, wieħed baqa' saċerdot dioċeżan, kulħadd jaf kemm aħna ordinarji aħna, u liħor ma marx Kapuċċin baqa' lajk, imma permezz tagħhom Alla mexxa il-pjan tiegħu, ir-rida tiegħu li titwaqqaf fis-soċjetà mużewmina, s-soċjetà tad-dottrina Nisranija. Għaliex? Għax il-triq tal-lusija tagħhom kienet dik, mhux stat iżjed perfett. Dak li jgħod u li kull min jemmen jgħid il-Papa jagħmel disċerniment tat-triq tiegħu u l-oħru joħroġ l-aħjar minnu nnifsu, mill-karatteristiċi personali li qiegħed fih. U mhux li jinħela jfittex xi ħaġa li jsir jixbaħ xi ħaġa li ma ġietx maħsuba għalih. Mela wara kollox ir-rieda u l-erf tal-dusija hija li inti tgħix ir-rieda ta' Alla skont u f'liema stat jixtieqek. Aħna l-koll imsejħin inkunu xhieda, imma jeżistu bosta xejriet eżistenzjali ta' xhieda. U ma ninsewx li xhieda hija marturija, il-martirju. Inti il-mara tad-dar mhux martri, jew ir-raġel mhux martri dawk ġament jimmartirizzaw il-xulxin. Huma xhieda bir-rispett kollu ta' ma nitkellmux fuq l-isfijiet u l-presbiterju u l-isfijiet, dawk ukoll martri reċiproki. Insomma, kull fejn hemm komunjoni u komunità. Mbagħad ma ngħidu xejn il-ħajja komuni, San Juan Berkmans, Vita Communis Maxima Penitenzja, hekk hemm miktub fuq il-qabar tiegħu fil-Kjeza di San Ignazio, il-ħajja flimkien hija l-ikbar penitenza, Vita Communis Maxima Penitenzja. Il-Papa jsellem ukoll, u jiena nsellimilkom għax hawn rappreżentanzi ġenji tal-ġenju femminili u jagħmel lista sabiħa ta' qaddisin nisa. Ildegarda da Bingen, Brigida, Katerina ta' Siena, Teresa ta' Avila, Teresa ta' Lisieux. U il-Papa jinsisti, aħna imħeġġin u għandu da kollu il-konsiderazzjoni ta' daw il-qaddisin konkreti, għandu jħeġġeġ u jqawwi qalb kull wieħed waħda minna biex nagħtu lilna nfusna kollna kemm aħna biex nikbru u dan hawnhekk huwa
xi ħaġa li l-Papa jinsisti ħafna drabi fl-eżortazzjoni. F'dak il-pjan waħdini u repetibbli li Alla ħaseb għalina sa mill-eternità. Ix-xogħol tagħna hija u għalhekk ħafna qaddisin kienu jgħidulu mulej xi trid minni. Għax il-qofol tal-qdusija dik li inti tagħmel dak il-pjan li Alla fassal għalik. Ħadd mu se jagħmlu jekk ma tagħmlux inti. U dik se tkun il-qdusija tiegħek, il-glorja tiegħek. Biex insiru qaddisin m'hemm bżonn inkunu isqfijiet, saċerdoti u reliġjużi da biex tikkonslaw. Ħafna drabi tiġina t-tentazzjoni, naħsbu li l-qdusija irriservata, jisu xi klab tal-elitek, għal dawk li għandhom il-possibilità li jżommu l-bot mit-taħbit ta' kuljum ma nafx min huma daw, biex jirredikaw ħafna ħin għat-talb. Mhuwiex hekk, mhuwiex hekk. Il-koll aħna msejħin inkunu qaddisin billi ngħixu bimħabba u nofru x-xhieda tagħna fil-ħidmiet ta' kuljum, kull fejn inkunu. Kull fejn inkunu. Inti persuna konsagrata, jgħid il-Papa, tqaddes billi tgħix lotja tiegħek bil-ferħ. Miż-żewweġ jew miż-żewġa, tqaddes billi tħobb u tieħu ħsieb ta' żewġek jew ta' martek kif għamel Kristu mal-Knisja. Taħdem, tqaddes billi twettaq b'onestà u kompetenza il-ħidma tiegħek b'servizz għal ħutek. Inti ġenitur jew nanna jew nannu, tqaddes billi tgħallem bis-sabar l-tfal kif jimxu wara Ġesu. Qiegħed fl-awtorità, tqaddes billi titqabad b'risq il-ġid komuni u tagħti darek lill-interessi personali. Darek jiġifieri darek mhux id-dar tiegħek, darek. U allura il-Papa jgħid il-grazzja tal-Mawmudija hija dik li tħalli l-frott tagħna f'mixja ta' qdusija. Taqtax qalbek għax inti għandek il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex jagħmel dan possibbli. U l-qdusija fl-aħħar mill-aħħar mhux bravura tiegħi u tiegħek ta' frott tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tiegħek. Meta tħoss it-tentazzjoni li tingħalaq fid-djufija tiegħek ikollok vizzju iħabtek u dana se jħabtek ħajtek kollha. Erfa' ħarstek lejn il-kurċifiss u għejdlu, mulej, jiena msejken, imma inti tista' twettaq il-miraklu li tagħmilni ftit aħjar. Ftit aħjar. Ħani għadilkom xi ħaġa li qed timlini bil-ferħ kuljum pratikament. Tiftakru konna organizzajna encounter ta' għalja żgħażagħ. U mort jiena għamilt serata magħhom ħadd pjaċir ħafna nirringrazzja lil min organizza l-ben u sħabu. U fejn konna hemm siġra partikolari qalu li Malta hawn tlieta biss minnha jisimha s-siġra tal-pappagall, mhux għax parrot tree, jew inkella bil-Latin butea monosperma, ħalli għadina l-isem tagħha bil-Latin. Imma l-Indjani jgħidula palax, imma anke dik aħjar ninsewa. U dina tagħmel fjuri sbieħ oranġo u il-mod kif huma daw il-fjuri sbieħ ħafna. Oranġo imma hekk qawwi ħafna. Isom propju il-bekko tal-pappagall, għal parrot tree u flame of the forest. U kien hemm ftit żerrija fl-art. U ben għalli għaxitlu dik hemm isabiħa dis-siġra, għalli hawnhekk hawn ftit żerrija. Qedlu ħan iġbor ftit żerrija milli kien hemm. U jiena ħadthom id-dar, ħadd 7. Qed ħanoħu 7 sagramenti. U tajtom il-mama, qed tilha daw issa meta jkolli ċans fid-day off
nizraħħom dik ma għaddu tuħx tistenna d-day off għax she's a good green finger u qabdet u ħawlitom. Zeratom, mux ħawlitom, zeratom. Insomma, minn 7 nara li 3 nibtu. U għet insegwijom kull jum iżidu werqa ġdida. U ngħid imma jien fil-ħajja spirituali qed nagħmel bħal dawn it-tlet. Issa dina jiena ikkalkulajt mort nara fuq l-internet biex nara meta se jkolli l-ewwel fjura x'aktarx ma nkunx hawn volja minix maġġel, juri meta ġifieri tagħmel l-ewwel fjura mhux se nkun hawn, imma almenu rajta timbet. Rajta timbet. U nawgura li jkomplu jikbru imma x'aktarx mhux se narhom jiffjorixxu biex isiru siġar u jagħmlu l-ewwel fjuri tagħhom, l-ewwel fjoritura, ma jimpurtax. Il-ħajja nisranija b'xi mod il-ħajja ta' Qdusija wkollek, anke meta naħdmu fl-alqa tal-mulej, Pawlu għandu raġun min jiżra jew min iħawwel, min isaqqi, u Alla jkabbar. Imma bil-mod u l-Qdusija wkoll. Min għalija kien San Ġwan 23 fil-ġurnal tiegħu jgħid il-pjanta tikber kuljum, jien qiegħed nikber fil-Qdusija ftit kuljum. Għalhekk oġbitni ħafna din it-talba li jgħid il-Papa Franġisku twetta il-miraklu li tagħmilni xi ftit aħjar, ftit, werqa. Fil-Knisja qaddisa magħmula mill-midimbin se ssib dak kollu li teħtieġ biex tikber lejn il-Qdusija. Din il-Qdusija li għall-mulej qed isejjaħlek tkompli tikber b'ġesti żgħar. Hawnhekk għandna b'xi mod tema għażiża ħafna l-Papa Franġisku li hu għalkemm għandu ideali kbar għall-Knisja u għall-ħajja nisranija, għandu fiduċja kbira fil-ġesti żgħar. Fil-ġesti umli, mhux biss ta' umiltà, imma fil-ġesti żgħar. Ngħidu aħna mara tmur il-ħanut tagħmel ix-xirja tagħha. Tiltaqa' ma' ġara tagħha u jibdew ipaċċbxu u jibdew jikkritikaw. Imma din il-mara tajt bejna u bejn ruħha, le, mhux se ngħid xejn ħażin fuq ħadd. Dan hu pass lejn il-Qdusija. Imbagħad id-dar bina jitloba toqgħod tisimgħu, ikellimha fuq il-fantażiji tiegħu, imqarjek tħossha jiena tpoġġi bil-qiegħda ħdejh tisimgħu b'sabar u mħabba. Araw offerta oħra li tqaddis. Imbagħad jiġi mument ta' dieqa, imma tiftakar fl-imħabba tal-Verġni Marija, taqbad il-kuruna tar-Rużarju u tibda titlob bil-fidi. Dini triq oħra ta' Qdusija. Wara toħroġ fit-triq, tiltaqa' ma' fqir u tieqaf titkellem miegħu bil-ħlewwa u tjieba. Anke dan u pass il-qudiem. Il-Papa ma jiddisprezzax u qasanna niddisprezzaw għamana il-ġesti żgħar. Il-ġesti żgħar ta' Qdusija. Kulħadd fl-istat tiegħu, kulħadd matulek ja ġurnata għandu dawn l-opportunitajiet li jagħmel ġesti żgħar li l-Papa jgħidilhom ġesti ta' Qdusija. Xi kultant il-ħajja imma tippreżentanna sfidi kbar li permezz tagħhom il-mulej jistedinna għal konverżjonijiet ġodda. Jistedinna għal mod iżjed perfett. U hawnhekk ifakkar il-figura sabiħa ħafna tal-Kardinal Francis Xavier Nguyen f'Antoine li l-kawża tiegħu miexja lejn il-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni. Meta kien il-ħabs, irrifjuta li qatt ħinu jistenna liberazzjoni, l-għażla tiegħu kienet ngħix il-mument ta' issa u nimlih bl-imħabba. Mhux se jiġri għada, jew meta se noħroġ minn hawn. Ngħix il-mument ta' issa u nimlih bl-imħabba.
Ek bil-qawwa tal-grazzja divina b'tan ġesti li nkunu nsawru dik il-figura ta' qdusija li Alla ried għalina. Imma mhux bħala esseri li nistgħu nagħmlu kollox weħidna, imma bħala amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li hi ta' ħafna xorti. Kull qaddis jew qaddisa il-Papa jgħid u missjoni u pjan tal-missier biex jirrifletti u jilaħħam f'mument determinat tal-istorja xi aspett tal-Evanġelju. Ħajtek u l-qdusija tiegħek hija li inti tgħix u tinkarna tlaħħam f'mument determinat tal-istorja aspett tal-Evanġelju. Dik il-qdusija tiegħek. Fil-verità, il-qdusija tfisser li ngħixu faqda ma' Ġesu il-misteri ta' ħajtu. B'xi mod kulħadd għandu xi misteru tal-ħajja ta' Ġesu u kultant dawn ikun hemm diversi staġuni fil-ħajja tagħna u ngħixuhom. Jiena meta l-Papa batni l-ewwel darba iċ-Ċile, issa reġa' batni. Issa il-marrara ħallejta, issa kas nibbukja diġà l-appendix nista' nħalli issa. Speraw li le. Imma ma kontx naf li jiena l-missjoni tiegħi se nagħmel parti minnha l-isptar. Bdejt bluġieħ u għamilt jumejn nisma' xhieda buġieħ kbir. Imma mbagħad meta wieħed mix-xhieda qedlu ħanistrieħ, qedlu issa jkompli naqra Don Jordi, u għalli minti x'għandek, qedlu għandi dal-uġieħ hawnhekk. U dan kien konsulent propju fil-materja. U minħabba fih ġifieri jiena mbagħad ħlist mill-uġieħ għax jiena kont qed noffri ditbatija biex nisimgħu. Imma u kienu mbagħad propju il-mulej kif iħallsek immedjatament u inti tagħti ħajtek u ssib ukoll ir-ritorn immedjat. Imma hekk meta nħares li jissaqaf ngħid il-verità ma għadda malaj il-ħin fl-isptar barra il-moment meta kont taħt il-loppju dak ma nafx jiġri. Imma tant irċivejt messaġġi ta' solidarjetà li għamilt jumejn sħaħ nirrispondi. Għax qed jiena se noqgħod nagħmel. Nirrispondi u il-ħin għadda ħafna malajr. Mbagħad sir ħbieb ma' l-servjenti kollha li kien hemm insomma u l-ħin għadda malajr, imma qed tara naqra jien din il-missjoni li għabatni l-mulej hawnhekk iċ-Ċile. Ovvjament kif tafu l-marrara tiegħi sara famuża mad-dinja kollha. Iżjed minni ngħid. Il-pjan tal-missier u Kristu u aħna fih. Il-pjan tal-missier u Kristu u aħna fih. Ekk kull qaddis huwa messaġġ li l-Ispiritu Santu jislet mill-għana ta' Ġesu Kristu u jagħti lil poplu tiegħu. U dan il-qaddis, din il-qaddisa huwa int. Huwa int. Kull qaddis huwa messaġġ li l-Ispiritu Santu jislet mill-għana ta' Ġesu Kristu u jagħti lil poplu tiegħu. Ara x'rigal għamilna, il-mulej għamel minna rigal fl-Ispiritu qaddis tiegħu. Fil-misteru qaddis tal-Magħmudija. Għamilna rigal li permezz tiegħu aħna messaġġ li l-Ispiritu Santu jislet mill-għana ta' Ġesu Kristu u jagħti lil poplu tiegħu. Il-Papa jitkellem ukoll fuq il-ħidma li tqaddes li għalkemm inti missjoni f'kuntest l-istess missjoni tiegħek ma tistax tifrida mill-bini tas-saltna.
l-identifikazzjoni tiegħek ma' Kristu li tkun ħaġa waħda ma' Kristu u x-xewqat tiegħu titlob minnek it-tħabbrik biex tibni flimkien miegħu din is-saltna ta' mħabba, ta' ġustizzja u ta' paċi għal kulħadd. U allura tifhmu wkoll li it-talba tal-missierna li biha bdejna hija wkoll programm ta' qdusija. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int. Imma jitqaddes ismek, jiena nqaddes ismek, tiġi saltnatek, jiena naħdem biex tiġi saltnatek. Ikun li trid int, jiena nagħmel ir-rida tiegħek ukoll. L-impenn tal-aħna, missierna, huwa wkoll l-impenn ta' kull wieħed u waħda minna f'kuntest ta' komunità. Il-Papa ikompli u jikkonkludi dan l-ewwel kapitlu billi jafżana bil-distrazzjonijiet li jista' jkun hemm fil-mixja lejn il-qdusija. Dan l-ewwel kapitlu huwa sintesi eċċellenzi tal-leitmotifs importanti ħafna fl-eżortazzjoni. Anke għaliex lejn l-aħħar ta' dan il-kapitlu jitkellem dwar l-ispiritualità tal-missjoni, kull missjoni għandha l-ispiritualità tagħha, imma ukoll jgħidilna li għandna bżonn ikonna spazju fejn aħna ninfetħu fid-dialogu sinċir ma' Alla. U allura jridu nevitaw id-distrazzjonijiet x'inhuma. L-istess għodot ta' distrazzjoni li qed jinvadu l-ħajja tal-lum iwasluna biex nassolutizzaw il-ħin liberu. Fejn nistgħu nużaw bla limitu daw il-ħwejjeġ li offrunna divertiment u pjaċir li jgħaddi malajr. Ma bħala konsegwenza l-istess missjoni tagħna li tbati. Hemm bżonn noqogħdu attenti minn dawk l-elementi kollha li jdajfuna fil-missjoni tagħna. Neħtieġu spiritu ta' qdissija li jimla kemm is-solitudni u kemm is-servizz, sew l-intimità u sew l-impenn fl-evanġelizzazzjoni. Hekk li kull mument isir espressjoni ta' mħabba mogħtija taħt il-ħarsa tal-mulej. B'dan il-mod il-mumenti kollha jkunu tarġiet fit-triq tagħna għall-qdusija. La tibżax mill-qdusija. Mhix se toħodlok saħħa, ħajja u ferħ bil-maqlub. Għax taxal biex issir dak li l-missier ħaseb meta ħalqek. Ara kemm jirrepetija din l-idea. Inti tasal biex issir dak li l-missier ħaseb meta ħalqek. U għalhekk tkun fidil għal dak li int tassew. Meta noqogħdu fuqu u jeħlisna mill-jasar u jwassalna biex narfu id-dinjità tagħna. Kull nisrani skont kemm jitqaddes jagħmel iżjed frott fid-dinja. Tibżgħux timmiraw fil-għoli li tħallu lil Alla jħobbkom u jeħliskom. Tibżgħux tħallu lil l-Ispirtu Santu jmexxikom. Il-qdusija ma tagħmlekx inqas bniedem milli inti. Għax il-laqgħa tad-djufija tiegħek mal-qawwa tal-grazzja. Kemm hi sabiħa din l-espressjoni. Il-qdusija ma tagħmlekx inqas bniedem milli inti. Għax il-laqgħa tad-djufija tiegħek mal-qawwa tal-grazzja. Il-qdusija hija il-laqgħa tad-djufija tiegħek mal-qawwa tal-grazzja. Fl-aħħar mill-aħħar kif qal Leon Bloy, fil-ħajja m'hemmx ħlief niket wieħed dak li ma nkunux qaddisin. U hekk jiswiċċa l-ewwel kapitlu, fil-kapitli l-oħra mhux se nagħmel daqshekk deskrizzjoni fit-tul għax inħoss li dan l-ewwel kapitlu jiġbor it-temi fondamentali tal-eżortazzjoni.
Jekk wieħed anke nissuġġerilkom li dedikaw ħafna ħin lil dan l-ewwel kapitlu li għandu lingwaġġ aċċessibbli, nirringrazzjaw ukoll il-Francesco Pio ta' din it-traduzzjoni sabiħa ħafna bil-Malti. U wieħed jista' jagħmel katekezi billi jibbaża ħafna fuq l-ewwel kapitlu. Il-Papa mbagħad jibda jelabora dak kollu li qal sissa fi żjed dettall. It-tieni kapitlu huwa forsi l-iżjed wieħed impenjattiv. Jiġifieri nissuġġerilkom li qabel taqrawh l-ewwel nett tkunu mistrieħa qabel taqrawh. Jiġifieri mhux xi kapitlu li taqrah wara li ġurnata titħabbat mal-familja pereżempju. Taqraw ukoll flimkien miegħu l-appendiċi għal din l-edizzjoni li huwa Littra Placuit Deo l-isfid ta' Knisja Kattolika li ħarġet il-Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi. U f'dan id-dokument Placuit Deo il-Kongregazzjoni tieħu dawn iż-żewġ kunċetti Pelagianizmu u Gnostiċiżmu li użhom il-Papa introduċihom ukoll f'Evangelju Gaudium u tispjegahom b'mod teoloġiku ma b'mod mhux ikkomplikat ħafna. Jien se naqra biss silta li tiġbor biex ngħidu hekk il-nukleju. Hemm l-individwaliżmu neo-pelagian. Mela, meta ngħidu pelagianizmu huwa dak li jiena m'għandix bżonn il-Alla biex insalva. X'inhija l-mediċina għall pelagianizmu? Biex nirriduċihom ħafna. Taftakru fit-talba ta' Dun George, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Mela il-mulej tgħidlu hekk, inti neħħejt minnek kull tentazzjoni ta' pelagianizmu. Il-pelagianizmu huwa jiena m'għandix bżonnok, nirranġa jien. Pelagianizmu huwa jiena bravu jien, Lusija bravura tiegħi, jiena tajjeb, m'għandix bżonnok, m'għandix qas bżonnok is-salvani m'għandi. Dak il-pelagianizmu. B'mod riduttiv, Ma biex niftakru, b'mod riduttiv mhux ħażin. In-neonjostiġiżmu huwa l-ispirtu biss il-qdusija xejn il-ġisem xejn, ġisem kollu dnub, id-disprezz ta' kull realtà maħluqa u r-realtà umana. Kemm l-individwaliżmu neopelagian u kemm id-disprezz neonjostiku tal-ġisem jawweġ l-istarrija tal-fidi fi Kristu, f'Dej waħdini universali. Kif jista' Kristu jkun medjatur tal-patt għall-familja kollha tal-bnedmin jekk il-bniedem u individwu iżolat li jirrealizza lilu nnifsu bil-qawwa tiegħu waħdu, pelagianizmu. Kif iridu jipproponu n-neo-pelagianizmu? U kif tista' taslinna salvazzjoni permezz tal-inkarnazzjoni ta' Ġesu, ta' ħajtu u l-mewt u l-qawmin tiegħu bil-ġisem veru tiegħu, jekk dak li jiswaw biss kif se neħilsu l-interjorità tal-bniedem mill-limitazzjonijiet tal-ġisem u tal-materja skont il-viżjoni neognostika. Il-Papa jgħid, dawn huma edewwa sottili tal-qdusija. Li jiena nitgħallem pereżempju li l-qdusija hija biex nikkwota elitarjanizmu narċisista u awtoritarju fejn flok nevanġelizzaw, noqogħdu, nanalizzaw u nikklassifikaw lill-oħrajn daw tajbin, daw ħżiena, u flok nagħmlu l-grazzja iktar mill-ħuqa naħlu saħħitna nikkontrollawha. Il-Papa juża l-espressjoni nagħmluha ta' dwana. Kien żmien, tiftakru żmien meta konna nibżgħu ngħaddu minn ta' dwana. Fiż-żewġ każi la Ġesu Kristu u lanqas l-oħrajn ma jinteressawna tassew. U il-Papa jipprova jispjega għaliex qed jgħid li dan huwa periklu kbir. Għaliex ir-raġuni tal-bniedem issir il-kriterju imma ir-raġuni mingħajr umiltà, moħħ mingħajr Alla u mingħajr ġisem, jgħid il-Papa. L-użu san
umli tar-raġuni biex nirriflettu fuq it-talim teoloġiku morali fl-Evanġelju huwa ħaġa. U ħaġa oħra nippretendu li nistgħu nirriduċu t-talim ta' Ġesu għal loġika kiesħa wiebsa li trid taħkem fuq kollox. Mela in-Gnostiċiżmu għandu wkoll din it-tendenza li jrid jikkontrolla kollox. Mhuwiex liberu li ħalli lil Alla jmexxi anke b'mod misterjuż. Il-Pelaġjaniżmu tal-lum skont il-Papa huwa jaħdem iżjed milli fuq l-intellett fuq ir-rieda. Li ir-rieda mingħajr umiltà jiena bil-volontà tiegħi se nasal. Dan il-volontarizmu li mhux soġġett għall-azzjoni tal-grazzja ta' Alla. Imma il-Papa jinsisti ħafna li aħna rridu noqogħdu attenti minn dawn il-nases ġodda. Jalla l-mulej jeħles lil knisja mix-xejriet ġodda ta' Gnostiċiżmu u ta' Pelaġjaniżmu li jkumplikawha u jxekkluha fil-mixja tagħha lejn il-qdusija. Dawn id-devjazzjonijiet jesprimu ruħhom f'diversi għamliet skont il-karattru u n-natura jew in-natural ta' kull persuna. Għalhekk nitlob lil kull persuna biex tistaqsi lilha nfisha u tagħmel dixxerniment quddiem Alla fuq kif jista' jkun li qed jidhru daw it-tentazzjonijiet jien m'għandix bżonnok, jew inkella jiena ruħ imma m'għandix naqsam la maħuti la niddisprezza dak kollu li huwa ħolqien ta' madwari. It-tielet kapitlu huwa il-kapitlu straordinarju fejn bħala gwida l-qdusija il-Papa jażel il-beatitudnijiet. U it-tielet kapitlu jsemmih għad-dawl tal-imgħallem. Il-Papa juża il-kelma beatitudnijiet, il-kelma għena jew barka, propju biex ifakkarna li sinonimu ta' qaddis. Il-kelma ħini u mbirek issir sinonimu ta' qaddis. Għax tesprimi kif il-persuna fidila lejn Alla u li tgħix il-kelma tiegħu tilħaq flotja tagħha nfisha il-veru ferħ. U jispjega li l-liġi jew inkella r-regola l-indikazzjoni tal-beatitudnijiet huma kontra il-kurrent. U jispjega wkoll li l-qdusija għalkemm tkun xi ħaġa mhux il-bogħod imma se tpoġġina kontra il-kurrent. Jiġri hemm prezz x'inħallsu għall-għażla tagħna imma għandna l-għajnuna u ma tonqos. U l-Papa jagħmel meditazzjoni sabiħa ħafna ma anke sempliċi fl-istess ħin għal kull beatitudni. Ħenin fil-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. L-Evanġelju jistedinna narfu l-verità tal-qalb tagħna biex naraw fejn qegħdin inqiegħdu ċ-ċertezzi ta' ħajjitna. U min hu l-fqir fl-ispirtu? Dan il-faqar fl-ispirtu marbut ħafna ma' dik l-indifferenza qaddisa li kien jipproponi Sant'Ignazju ta' Loyola. Luqa ma jitkellimx fuq il-faqar fl-ispirtu imma li nkunu foqra jgħid il-Papa u daqshekk. U jekk jistedinna wkoll għal ħajja awstera u mneżża. Li nkunu foqra fil-qalb tagħna din il-qdusija. Għal kull beatitudni il-Papa għandu din il-konklużjoni. Mela il-beatitudnijiet tal-Papa huma it-triq għall-qdusija. Ħelin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Hawnhekk jagħmel analiżi sabiħa, riflessjoni sabiħa fuq il-ħlewwa li hija wkoll il-virtù tal-fqar u l-umli. Il-Bibja tintuża ta' spiss l-istess kelma anawim b'riferenza għal foqra u għall-umli. Li nwieġbu biħlewwa umli jgħid din il-qdusija. Ħenin li mnikta għax huma ikunu infarġa. Il-persuna li kapaċi tara l-affarijiet kif huma tassew, li tħalli tbatija tinfida u tibki fil-qalb tagħha, għandha l-ħila tmiss
il-profondità tal-ħajja u tkun tassew ħienja. Inti kultant quddiem ċertu fenomeni jiġik li tibki. Kultant ngħidu tal-biki. Sitwazzjoni tal-biki. Il-kapaċità li quddiem sitwazzjoni tal-biki tibki li narfu nibku mal-oħrajn din il-qdusija. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħulaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbajn u l-Papa fuq din jagħmel riflessjoni interessantissima. Jgħid Ġesu il-ġuħulaġġ ħanaqra dak li jgħidu. Il-ġuħulaġġ huma esperjenzi qawwija ħafna. Għax iwieġbu għal ħtiġijiet primarji huma marbuta mal-istint li hemm fil-bniedem li jsib mod kif jibqa' jgħix. Hemm persuni li b'din l-istess qawwa tal-istint primordjali li ngħixu, b'din l-istess qawwa jixxenqu għal ġustizzja u jfittxuha b'ħerqa kbira ħafna. Mela il-Papa jinsisti li din il-ġustizzja ġustizzja konkreta, mhix ġustizzja fl-arja, u jinsisti wkoll fuq il-ġustizzja soċjali. Dan l-aċċ radikali li nfittxu b'ġuħul u għaġġ kbir il-ġustizzja din il-qdusija jgħid il-Papa. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Il-ħniena għandha żewġ aspetti, tfisser tagħti tgħin taqdi l-oħrajn u anke taħfer u tifhem. Il-Papa jagħmel riflessjoni sabiħa fuq dawn l-elementi tal-ħniena, mhux biss li taħfer u tifhem, imma wkoll li tagħti tgħin u taqdi lill-oħrajn. Wara kollox meta ċċelebrajna is-sena tal-ħniena, il-Papa tagħna katekesi profonda ħafna fuq is-sinifikat profond tal-ħniena. Li nħarsu u nġibu ruħna biħniena dini il-qdusija. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Din is-safa hija s-safa ta' l-intenzjoni retta. U minnu li m'hemmx imħabba mingħajr emejjel ta' mħabba, imma din il-beatitudni tfakkarna li l-mulej jistenna li l-lotja tagħna l-ħuna tkun tnixxi mill-qalb. Li jkollha ġifieri intenzjoni safja li tnixxi mill-qalb. Fl-Evanġelu ta' Mattew naraw ukoll kif dak kollu li joħroġ mill-qalb u dak li jtebba l-bniedem. Meta l-qalb tħobb lill-Alla u lill-proxmu, meta din hi l-intenzjoni vera tagħha u mhux tpaċċpiċ fil-vojt, allura dik il-qalb isafja u tista' tara lill-Alla. Li nżommu l-qalbna safja minn dak kollu li tappan l-imħabba din il-qdusija. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu ulied Alla. Dawk li jġibu l-paċi huma ejjun ta' paċi, jibnu l-paċi u l-ħbiberija soċjali. Lil dawk li ħabirku biex jiżiraw kullimkien il-paċi, Ġesu jagħmlilhom weda tal-għaġeb, huma jissejħu ulied Alla. Li niżiraw il-paċi jgħid madwarna din hi l-qdusija. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom jassaltna ta' smewwiet. U hawnhekk il-Papa jagħmel riflessjoni interessanti ħafna. Is-salib fuq kollox, it-taħbit u t-tiġrib li ngħaddu minnhom biex nistgħu ngħixu l-kmandament tal-imħabba u l-mixja tal-ġustizzja u għajn ta' maturazzjoni u ta' tqaddis. Jiġifieri jgħid isma' ma tistax inti tipprova tkun qaddis u tippretendi li mhux se tkun sinjal li jmeruk. U din m'għandekx taqtalek qalbek għaliex din hija jgħid għajn ta' maturazzjoni u ta' tqaddis. U jgħid ukoll ta' il-persekuzzjonijiet mhumiex realtà tal-imoddi għax anke llum qed inbagħtu minnhom. Kemm bit-tixrid tad-demm bħal tant martri ta' żminijietna u kemm b'mod iżjed sottili permezz ta' kalunji
u qlajiet folots. Più chiaro di così non se può. Li nilqgħu ta' kuljum it-triq tal-Evanġelju minkejja l-problemi li toħolqilna din il-dusija. Ħanżid waħda oħra, jekk tieħu paċenzja bin-nemus dik ukoll dusija. Il-Papa wara li għamel il-kummentarju fuq il-Beatitudnijiet ifakkarna wkoll fil-kapitlu 25 tal-Evanġelu skont San Mattew li hemm il-lista tal-opri tal-ħniena u l-kriterju kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-aċus ejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont teri u l-bistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont il-ħabs u ġejtu iżuruni. Fil-kapitlu 25 tal-Evanġelu ta' San Mattew Ġesu jieqaf fuq waħda minn dawn il-beatitudnijiet, dik li msejħa ħinja dawk li juru ħniena. U jinsisti ħafna li aħna ma nistgħux inkunu qaddisin u fl-istess ħin nisdisprezzaw lil ħutna. Importanti ħafna li nifmu anke b'riferiment għal qaddisin il-kbar u jsemmi il-San Franġis d'Assisi, San Vincenzo de Paul, Santa Teresa ta' Kalkutta u ħafna oħrajn li kienu qaddisin kbar tal-karità u tal-ħniena. Jitkellem ukoll dwar il-qima li toġob il-mulej u nixtieq ukoll nikkwota il-Papa meta isemmi li Santa Teresa ta' Kalkutta fin-numru 107 u jgħidlek u tajtek Santa Teresa ta' Kalkutta għandi ħafna djufijiet umani, ħafna miżerji ta' bniedma li jien, imma hu jitbaxxa u jinqeda bina, bik u bija, biex inkunu l-imħabba u l-ħnina tiegħu fid-dinja, minkejja dnubietna, minkejja l-faqar u d-difetti tagħna, u jiddependi minna biex iħobb id-dinja u jurija kemm iħobba. Jekk inkunu ħsiebna wisq fina nfusna, ma jifdilniex ħin għall-oħrajn. 107, verament ċitazzjoni sabiħa ħafna minn Santa Teresa ta' Kalkutta. Imbagħad il-Papa fil-raba kapitlu huwa kapitlu simpatiku ħafna jitkellem dwar xi karatteristiċi tal-dusija fid-dinja tal-lum. B'xi mod huma indikazzjoni prudenzjali kif inti tista' tkun qaddis fil-kuntest attwali. Nissapportu l-ewwel wieħed, nissapportu, nistabru u nuru ħlewwa. Hawnhekk jgħidlek il-numru 115 u attwali ħafna. L-insara wkoll jistgħu jsibu ruhom f'nofs xbiki ta' violenza verbali permezz tal-internet u diversi oqsma jew spazji ta' skambji diġitali. Saħansitra l-medja kattolika tista' taqbes il-limiti, tippermetti xnijat folots u l-kalunja fejn donhom jidhru esklużi kull etika u kull rispett tal-fama tajba tal-oħrajn. Hawnhekk naraw dan id-dualizmu perikolus, għax dawn ix-xbieki jingħaqdu ħwejjeġ li ma kinux ikunu tollerabbli fil-ħajja pubblika u hemm min ifittex jagħmel tajjeb għan nuqqas ta' soddisfazzjon li għandu f'ħajtu billi jbattal brabja ix-xewqat ta' vendetta fuq l-oħrajn. U hawnhekk il-Papa jgħid aħna ngħidu li aħna kattoliċi, qed niddefendu l-fidi, u mbagħad m'għandniex karità. M'għandniex imħabba lejn xulxin. U dan li jsemmiwa id-dualizmu perikolus. L-umiltà toġobni ħafna din fil-numru 118, l-umiltà tista' tniżżel eruqa fil-qalb biss permezz tal-umiljazzjonijiet. Mela meta tiġik xi umiljazzjoni tiżloq fin-niexef għajdlu mulej.
għamel li nkunu umli. Nippruvaw minn sitwazzjonijiet ibsin li umiljawna nikbru fil-qdusija. Aspett ieħor, il-ferħ u s-sens tal-umorizmu. Il-Papa ma jħobbx qaddisin b'wiċċ ta' rusa. From sour-faced saints, deliver us, O Lord. Dik it-talba. From sour-faced saints, deliver us, O Lord. U jikwota lil San Thomas More. Permettuli għal-kem qiegħda fil-footnotes, il-Papa Franġisku għandu ħaġa, ħafna teżori tal-gidbit tiegħu issibhom fil-footnotes biex jgħallimna ma niddisprezzaw l-ebda ħaġa żgħira. Tagħmilha ħafna kuraġġ din ukoll jien. U l-Papa jgħidlek fil-footnote 101, nirrikmandalkom tgħidu t-talba attribwita lil San Thomas More. Ħanaqra, issibuha hemmhekk tradotta minn Francesco Pio. Mulej, għatini diġestjoni tajba u anke xi ħaġa x'niddiġerixxi. Għatini ġisem b'saħħtu u l-aptiti tajjeb biex immantnieh. Għatini mulej ruħ sempliċi li taraf tos dak kollu li hu tajjeb u ma tibżax malajr quddiem id-dera tal-ħażin, imma pjuttost issib dejjem mod kif terġa' tpoġġi kollox lura f'postu. Għatini ruħ li ma tafx tiddejja, tgor, titnied, gerger u tħallix li noqgħod ninkwieta żejjed fuq dik il-ħaġa wis ingombranti li tissejjaħ jien. Għatini mulej sens ta' umorizmu tajjeb. Għatini l-grazzja li nilqa' ċajta biex fil-ħajja niskopri ftit tal-ferħ li naraf naqsmu wkoll mal-oħrajn hekk ikun. Meta ċempilli jumejn ilu ringrazzjajtu ta' din l-eżortazzjoni anke ta' żewġ kodba li rajt milux tiegħu wieħed Dio giovane u liħor 10 cose che Papa Francesco dice sacerdoti u inserta. Fi 3 kodba li jiena rajt flimkien ma' din f'daw it-3 dokumenti tiegħu waqt l-irtir li għamilt, hemm din it-talba fi 3 kodba insertat u qedlu grazzja x'kull ktieb sibdi l-imbirka għalli la prego da 30 anni ogni giorno. Għalli ili 30 sena din talba nitloba u meta tmur iżuru Santa Marta kull meta mmur tolqotni notice li għamel milux projbito lamentarsi. Projbit li tgerger, tgergit projbit. Projbito lamentarsi. Projbito lamentarsi. Kuraċċu ħeġġa, il-Papa jitkellem ħafna dwar il-parreżja, nissuġġerilkom taqraw dis-sezzjoni sabiħa ħafna fuq il-kuraġġ li għandna bżonn. U jikwota wkoll il-Ġona meta taqra l-interpretazzjoni li għati tiegħu il-Papa fil-numru 134 isir verament profeta simpatiku. Għax il-Papa jifhem li profeta Ġona ipprova jevita rida tal-mulej u kollox marlu ħażin sakemm il-mulej waslu biex ikun ta' salvazzjoni għal poplu ta' Ninove. Jinsisti l-Papa fil-komunità. Il-dusija fil-komunità. Jikwota anke diversi qaddisin li saru martri anke fi gruppi, is-servi ta' Marija, il-Beati Reliġjużi tal-ewwel monasteru tal-Visitazzjoni ta' Madrid, San Paul Mikju sabu martri, Sant'Andrea ta' Igon sabu martri fil-Korea u diversi oħrajn li aħna nqimuhom bħala gruppi ta' marti ta' qaddisin. Niftakru jgħid ħaġa sabiħa din kif Ġesu kien jistieden lid-dixxipli tiegħu joqogħdu attenti għad-dettalji. Id-dettall ċkejken li kien qed jispiċċa l-imbit ta' festa.
id-dettall ċkejken li naqset naġa, id-dettall ċkejken tal-armla li offriet iż-żewġ muniti tagħha, id-dettall ċkejken taż-żejt maħżun fil-kus għall-imsiebaħ jekk l-arus jiddawwar ma jasal. Id-dettall ċkejken li jitlob li d-dixxipli jaraw kemm kellhom ħobs, id-dettall ċkejken tal-faħam jaqbad u l-ħut fuqu huwa jistenna id-dixxipli mas-seb. Iftakru f'dak li hemm fl-ewwel kapitlu u għalhekk qed ngħidilkom il-kapitli l-oħra jiżviluppaw elementi li diġà hemm meta jgħid il-ġesti ċkejknin, il-ġesti żgħar. U inti taqra mbagħad il-kumplament tal-eżortazzjoni tibda tiftakar l-elementi li hemm fl-ewwel kapitlu u toxa tara kif il-Papa jiżviluppahom u jelaborhom. Fil-konklużjoni tal-ewwel kapitlu jitkellem fuq li nagħmlu spazju għat-talb u hawnhekk jitkellem dwar nitolbu il-ħin kollu. Li il-Papa jridna fid-dawl anke tal-ispiritualità injazzjana kontemplattivi fl-azzjoni, li aħna nkunu dejjem fil-preżenza tal-mulej. It-talb u espressjoni tal-qalb li tafda falla, li taf li waħedha ma tistax tasal. Jerġa' jirrepeti il-kritika tal-neopelagianizmu. Waħedha ma tistax tasal il-qalb li tħobb u tapprezza. Il-ħames u l-aħħar kapitlu huwa kontribut tas-sew injazzjan u ġeżwitiku li jippreżenta il-Lusija bħala taqbida. Xi ħaġa li żviluppa anke San Ġorġ Preka fl-ispiritualità tiegħu għandu ktieb sabiħ li kien jissuġġeriha d-direzzjoni spiritwali il-ġinnażju, fejn dak li jkun jitgħallem il-lotta spiritwali fil-ġinnażju. U il-mulej jgħallem lil min qed jiġi dirett permezz tad-direttur, permezz tal-parini u direttur spiritwali kif jiġġieled it-taqbida tajba. Il-Papa jgħid fin-numru 158 il-ħajja nisranija hija taqbida kontinwa. Trid qawwa u kuraġġ biex tista' tieqa fit-tentazzjonijiet tax-xitan u tħabbar l-Evanġelju. Din it-taqbida hi sabiħa ħafna. Għaliex grazzi għaliha nistgħu nagħmlu festa kull darba li l-mulej jirbaħ fil-ħajja tagħna. Dan il-number 158 huwa kważi sintesi ta' dan il-kapitlu. Il-kapitlu jitkellem dwar il-viġilanza, it-taqbida u s-sara u allura aħna nieqfu għat-tnassis tax-xitan. Il-Papa jinsisti li x-xitan mhijiex astrazzjoni teoloġika ma' persuna huwa anġlu li qed jipprova minħabba is-supervja tiegħu ifixkel l-opra tas-saltna tal-mulej. Il-Papa jitkellem ukoll dwar il-korruzzjoni spiritwali. Il-mixja tal-Lusija hija ta' paċi u ta' ferħ li l-Ispirtu jagħtina imma fl-istess ħin waqt titlob li nżommu l-imsiebaħ mixowla. Il-korruzzjoni spiritwali hija għar mill-waqa tal-midneb għax dan huwa għama komdu autosuffiċjenti fejn fl-aħħar kollox donnu jidher leċitu. Il-kalunja, l-egoizmu u tant xejrit sottili ta' autoreferenzjalità. Għax Satana stess jitbiddel f'anġlu tad-dawl. Il-Papa qed jgħidilna noqogħdu attenti mill-inganni tax-xitan. Talba sabiħa ta' San Ġorġ Preka, Sinjur Alla, eħlisni mill-inganni. Sinjur Alla, eħlisni mill-inganni. Papa jitkellem fuq id-disċerniment li huwa li ngħixu dejjem fil-preżenza ta' Alla nfittxu rida tiegħu, tiġi saltnatek, ikolli trid int, u dejjem għad-dawl tal-mulej. U dan id-don sopranaturali huwa d-don li permezz tiegħu il-mulej ukoll ikellem lill-kuxjenza tagħna, lir-ruħ tagħna. Fil-fatt,
il-Papa wkoll jinsisti li fid-discerniment aħna ma nistgħux nevitaw ir-regola tas-salib. Mela l-Papa mhuwiex qiegħed f'dan l-aħħar kapitlu b'mod realistiku ħafna l-Papa mhuwiex jgħid li l-qdusija m'għandha l-ebda prezz. Mhux qed ibih cheap grace biex nużaw espressjoni ta' Bonhoeffer. Qed jgħidilna li hemm bżonn ukoll ninżlu permezz ta' discerniment fil-loġika tas-salib. Imma ukoll għandna l-għajnuna ta' li għal-om fost il-qaddisin. Nixtieq li tkun Marija jgħid fil-konklużjoni li tinkuruna dawn ir-riflessjonijiet. Għax hi aktar minn ħaddieħor għexet il-beatitudnijiet ta' Ġesu. Hija dik li qabżet bil-ferħ għall-preżenza ta' Alla. Dik li żammet kollox fil-qalb tagħha u ħalliet sejf jinfida. Il-qaddisa fost il-qaddisin. L-iktar imbirka u ħienja. Dik li turina t-triq tal-qdusija u timxija magħna. Ima aċċettax li meta naqgħu nibqgħu mal-art. U hi xi drabi ġorna f'diraja mingħajr ma qatt tiġġudikana. Li nitkellmu magħha ifarraġna, jeħlisna u jqaddisna. L-om m'għandix bżonn ta' ħafna diskors. M'hemm bżonn li noqogħdu nisfurzaw ħafna biex nispjegawla dak li qed inħossu. Biżżejjed illi snulna minn taħt l-sien għal darba tnejn aktar slim għalik Marija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.
Sinjur Alla, naf żgur li wistatini widen għax inti qed li gostu għatijak li tkun mawliet il-bnedmin. Għalhekk noqgħod nitħaddet miegħek għalkemm naf li inti taf kollox. Sinjur Alla, jiena hawn fik sieket nixtieq li nisemek tkellimni għax kelma tiegħek hija lija paċi, komfort u dawl. Sinjur Alla, int li int, jiena jien xogħol tiegħek, xogħol ta' tjubija tiegħek, xogħol ta' l-omnipotenza tiegħek, xogħol ta' sapjenza tiegħek. Iffurmajt li ġisem u tajtni ruħ xbija tiegħek biex bija narfek u nistqarrek kreatur tiegħi. Iżda billi ħallejtni liberu fil-volontà tiegħi, jiena dejjem fil-periklu li mmeri l-volontà tiegħek, jekk inti ma sostninix bil-grazzja tiegħek. Għandi bżonnok għal kollox. Għalhekk la tabbandunanix meta fija tkun naqset il-ħila tiegħi. Sinjur Alla, inti hawn u jiena fik, bħala ħuta fl-ilma safi. Fik ngħix, fik niċċaqlaq, fik nistrieħ, u mill-ħarsa tiegħek bebda mod ma nista' ninħeba. Sinjur Alla, inti l-kreatur u jiena l-kreatura tiegħek, u x'unur għar-ruħ tiegħi li jiena opra ta' jdejk, unur għalija u iżjed għalik li tintaraf omnipotenti, sapjenti u tajjeb fil-kreaturi tiegħek. Sinjur Alla, inti moħbi, iżda jikxfuk l-opri ta' jdejk. Ir-raġuni tagħna bid-dawl biss tagħha ma tistax ma ssejjaħlekx Alla tal-providenza. Sinjur Alla, inti Sinjur kbir, ħadd bħalek, u jiena nitaxxa u nitpaxxa bik fil-ġabra tal-ispirtu tiegħi. Sinjur Alla, il-moħħ tiegħi jitrijat għal ħsieb tal-eternità tiegħek, bla bidu u bla tmiem, minn dejjem waħdek, bla ebda bżonn ta' ħadd u ta' xejn. Sinjur Alla, għatina l-grazzja nilmħu f'kull proxmu iġbija tiegħek. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li nagħmlu dejjem il-veru ġid u qatt id-deni. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li ma naġixxu qatt bil-kuxjenza dubjuża. Sinjur Alla, għatina l-grazzja li spiss niftakru li mingħajrek kollox jaqa', kollox imut. Sinjur Alla,
Atina l-grazzja li ma nabbużaw qatt mill-ħniena u mid-doni tiegħek. Kristu dikjara li min jisma' kliemu u jħarsu ikun tassew miexi fi triq tal-verità u tal-ġustizzja li twassal għal ħajja eterna. Jekk immela tassew irridu li fina nnislu s-sentimenti ta' Kristu u nilbsu l-Kristu, il-bniedem il-ġdid, nisimgħu il-kliem tiegħu tal-ħajja u nqeduh fil-qlub tagħna biex nosservawh u nipprattikawh waqt l-eżerċizzju tagħna fis-servizz ta' Alla u fit-twettiq ta' dmirijietna. X'qal Kristu Ġesu? Kristu qal, mhux min jgħid Sinjur, Sinjur jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel il-volontà tal-Missier li hu fis-smewwiet. X'tirrifletti inti hawn? Li mingħajr obbedjenza għal dak li jrid Alla ma tkunx tgħix il-ħajja ta' Kristu u għalhekk ma jkollokx semmiegħu fis-saltna t'Alla. X'qal Kristu Ġesu? Kristu qal, jekk ma tagħmlux indiema l-koll xorta waħda tintilfu. X'tirrifletti inti hawn? Li l-ispirtu tal-indiema huwa assolutament neċessarju għal maħfra ta' dnubietna. X'qal Kristu Ġesu? Kristu qal, min irid jiġi warajja, jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. X'tirrifletti inti hawn? Li żgur li m'hemmx spiritu ta' Kristu f'min irid jagħmel dak li jrid hu u dak li joġob lilu. X'qal Kristu Ġesu? Kristu qal, fejn hemm it-teżor tiegħek hemm ukoll hija qalbek. X'tirrifletti inti hawn? Li l-ħsieb tal-bniedem jisrieħ fuq dak li jkun iħobb. Min iħobb l-Alla ifittex f'kollox l-Alla u min iħobb id-dinja ifittex lilu nnifsu fis-sodisfazzjon tad-dinja. X'qal Kristu Ġesu? Kristu qal, għaliex tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-trafu li hemm f'għajnek? X'tirrifletti inti hawn? Li għandna nfittxu d-dussija tagħna nfusna biex inkunu nistgħu wkoll inqazzu lill-oħrajn.
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallet in-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-ġisem, il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arrus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddissin kollha tiegħu. Ġesu mħallef ġust, glorja lilek mulej. Ġesu erf tal-aktar oli, glorja lilek mulej. Ġesu sinjal tal-ġnus, glorja lilek mulej. Ġesu sultan li qiegħed il-paċi, glorja lilek mulej. Ġesu awtur tal-ħajja, glorja lilek mulej. Ġesu daw li ma jiġix nieqes, glorja lilek mulej. Ġesu iben waħdini ta' Alla, glorja lilek mulej. Ġesu iben waħdini ta' Marija, glorja lilek mulej. Ġesu qawwa tagħna, glorja lilek mulej. Ġesu tron tal-grazzja, glorja lilek mulej. Ġesu li għenni l-midinbin, glorja lilek mulej. Sinjur Alla, din il-ħajja ta' dejjem li aħna l-bnedmin narfu lilek, Alla wieħed waħdek veru u lil Ġesu Kristu li inti bat. Iftħilna s-sens nitolbuk biex bil-grazzja tiegħek narfu fl-art lilek u lil Ġesu Kristu nnifsu u hekk ikonna l-ħajja ta' dejjem. Amen.